Statistika maħruġa mill-Eurostat żvelat kif Settembru li għadda Malta kellha l-akbar żieda fil-bejgħ mill-ħwienet. Dan fost il-pajjiżi kollha taż-żona euro. L-istatistika ħarġet fl-istess jum li rapport ippubblikat mill-kumpanija tal-awdituri Deloitte wera li l-bejgħ tal-ħwejjeġ u żraben żdied bi 3.5% fl-ewwel 6 xhur ta' din is-sena. b'4.2% għawdex kien l-aktar reġjun li rreġistra żieda fil-bejgħ. Fil-waqt li fl-2011 u l-2012 naqas il-bejgħ mill-belt, fl-ewwel 6 xhur ta' din is-sena dan żdied b'4.1%. Iż-żieda fil-bejgħ hija marbuta ma' diversi fatturi kif spjegalna l-konsulent finanzjarju ta' Deloitte, Rafael Aloisio. L-ebda indikazzjoni speċifika għalfejn din iż-żieda kienet imma jidher li kien żieda fil-volum u iżjed infiq mill-klijenti ġenerali. Ovvjament jista' jkun hemm impatt parti mit-turizmu, ir-res li kien hemm iż-żieda wkoll fin-numru ta' turisti Malta. Ir-riżultati tar-rapport qed juru wkoll li m'hemmx biss żieda fil-volum tax-xiri. Ir-riżultati tas-servet juru li minkejja li hemm żieda fil-volum, hemm shift bejn unbranded goods għal branded goods minn ħwienet fuq il-high street għal mall u viċi versa. Jista' jkun hemm shift ukoll minn reġjun għal ieħor. Il-qliħ li kellhom dawn il-ħwienet fl-ewwel 6 xhur tas-sena kważi laħħaq il-35 miljun euro. Intant, b'reazzjoni għall-istatistika tal-Eurostat li jurid li pajjiżna rreġistra l-ikbar żieda fil-bejgħ mill-ħwienet fiż-żona euro, il-Ministru tal-Ekonomija Chris Cardona qal li dan jikkonferma l-ottimiżmu ekonomiku li qed jissoda. L-istatistika tal-Eurostat mhix limitata biss għal ħwejjeġ u żraben u fi kliem Cardona dawn ir-riżultati se jsarfu f'aktar impjiegi.